L-axar wasalna biex noħorġu. Preparaw il-kol. Aw men, wassal il-ġimma ejja nsiru stoppin. Fin id-dob il-vodka mħallab dak il-ġus fin. Dan għaddu biss il-biddu ejja nirrankaw bil-mod. Bil-bas qed nil-trot, il-birradu u il-bot. Wasal l-aħħar tal-ġimma b'danna l-biddu ta' tmiem. Nistennew 5 ijiem sakemm jasal da żmien. Wassal il-ħin tal-bas, il-ħin tal-liċċaċrar. Nolluk jekk tipprova tagħmilhom namrar. Għadna biss fi triq u ġabdejna nixxorbu. Għas bismajna l-istorbju kif tarrawna aħarbu. Dan għaddu biss il-biddu dat ħarrabu il-ġwiena. Nastu fil-klab bejnitna ndawru round ċira. Kulħadd ġej biex xort, għaw menni kalma naqra. Għax jek nibqa sejjerrek dal-wat ħansir daħna. Dal-wat ħansir maħta jek taġġimni minn nissa. Ġej grok ħan nifriska nkompli nimla din id-diska. Wasal il-ġimma, wasal il-jum tal-bas. Wasal il-ġimma fej kulħadd sakranazz. Wasal il-ġimma, ejja bes maħna. Ħalli nsiru daħna u kulħadd isir maħta. Wasal il-ġimma, wasal il-jum tal-bas. Wasal il-ġimma fej kulħadd sakranazz. Wasal il-ġimma, ejja bes maħna. Ħalli nsiru daħna u kulħadd isir maħta. Kulħadd jibda jispissja u kulħadd jisben fin-nofs. Kulħadd isir ċof, naqsu nollew bil-gof. Madwarna u l-ħobs l-isbaħ frotta natura. Mill-imma morrux lura lejn id-dara l-issa żgura. Moħna qed jirranka b'dak l-effett tal-alkohol. Naqilawha u nikluwa għalhekk hija tix-xogħol. Aw men ngħid li xi trid, ħanġiblek drink ieħor. U la tiddejjaq xejn għax ma naqgħu kulħadd jiekol għal daqstant maħniex qegħdin biex inħarsu biss. Kulħadd rawn kif imiss toħodiex drawwa spiss. Kompli ferra hemm, ħankomplu nsiru ħara. Ħannamlu xi kumedja li kulħadd biex andara. Issa nabbu xi mara ħalli lejl ikun komplut. Jekk kurnut jiddeffes aħna nġibbuh splodut. Vodka JB Jägermeister, newlilna ħanħossuna intiru. Daqs li kieku bomba tirna. Wasal il-ġimma, wasal il-jum tal-bas. Wasal il-ġimma fej kulħadd sakranazz. Wasal il-ġimma, ejja bes maħna. Ħalli nsiru daħna u kulħadd isir maħta. Wasal il-ġimma, wasal il-jum tal-bas. Wasal il-ġimma fej kulħadd sakranazz. Wasal il-ġimma, ejja bes maħna. Ħalli nsiru daħna u kulħadd isir maħta. Inħaltu daqsxejn xorb ħannoħolqu cocktail. Ħajkun mimli dal-lejl innisluh bla kejl. Ħallat ftit minn dan u ħallat ftit minn dak. Naraw l-almanak nieżel u nsiru tabak. Fil-waqt li tkun għaddej tgħid il-lust x'mara dik bħal sajjetta ġo fik. Tibda tħoss iċċek ċik, moħħok jibda jirraġuna mbagħad inti tmur fuqha. Bil-vodka u Red Bull inti spiċċa idduqa. Kollox jidher imżelleġ komedji infiniti. Insiru arditi slabbax daqs il-gormiti. Nokkupaw id-dance floor daqs li kieku witana. Kulħadd jaqbes magħna, nintafxu f'dik isħana dwar iduru. Fuq rasna aħna nixbdu l-attenzjoni anka fil-konfużjoni dejjem lesti għall-azzjoni. Imbagħad isir il-ħin, il-klabb jibda jalaq. Sal-aħħar qatra bass, sal-aħħar qatra ara. Wasal il-ġimma, wasal il-jum tal-bas. Wasal il-ġimma fej kulħadd sakranazz. Wasal il-ġimma, ejja bes maħna. Ħalli nsiru daħna u kulħadd isir maħta. Wasal il-ġimma, wasal il-jum tal-bas. Wasal il-ġimma fej kulħadd sakranazz. Wasal il-ġimma, ejja bes maħna. Ħalli nsiru daħna u kulħadd isir maħta. Oh man, ejja ferra li kronk ieħor jekk jogħġbok. Ejja men, ejja. Drink tal-aħħar tal-aħħar men naħdem. Qabel morru l-ura d-dar. Doppio għamlu men, anzi, triplu. Yes men, narrakata.